Dikija opinjoni tijaw. Eksosna il-Ministru għal-ġustizja ġonetina t-tart responsabli u kol reforma tal-kostruzzjoni brabta ma l-istqarrija li għamil il-perit Robert Ellul xiberras me tal minn membru tal-bord tal-autorita għal-bini u l-kostruzzjoni. Flitra ta' rizenja tija u Ellul Xiverras insista l-BCA kienet id-ġib laffariet burokratiċi għabel il-saxħa u s-sigurta. għal stand net news ta' sal il dwar dan bil-Ministru jieċħad dawn l allegazzjonijiet u jieċekken għal-kollox l-istqarrija tal-perit. l Għal-ħetijaw jena n l-kolħat li mhux biss l-autorita ma l-gvern in-ġenerali fuq fuqqoddim l-interess tadaw kollha li huma involuti f-settur tal-krossjus konstruzzjoni. mal aħbar tar riżenja tal-Lulċi Berras, il-president tal-kamra tal-periti Andre Pizzuto saħħa illi t-luqtijaw jgħandikazzjoni ċara illi il-BCA muxet t-konsulta ma l-aktar nies kompetenti fil-qasam u deskriva l-autorita bħala waħda mamula mula minnajr arfin tal industrija Matana kollu, il-ministru u tal fema il-ħsib tijaw u tal-kamra tal-periti mux għet jik kontrastaw. Il-diskors tijak ma l-komment tal-kamra tal-periti hija kontrastanti. La, xej, jena najdlek illi, kull t jasum jassumi responsabiltajiet tijaw biex nassiguraw li konna reforma li tamil il-differenza fil-ħajja għannis. Intant, Net News ta' sal il-Ministru dwar il-telf ta' evidenza mill kamera tal eżibiti fil-qorti ta' Malta, fost uħrajn żewġ laptops fejn, għawnek, u għansista biex jinħatru zoċ tinkjesti maġisterjali u uħra ministrativa biex b'mod mill-aktar surreali jiġi investigat kif sparixi l evidenza Staqsejna u koll il-ġonet tard dwar il weda tal-manifest elettorali Malta fl-imkien numru 883. ċoe, Dik tal-binja ġdida għal-orti ta' bil-ministru, l-ogħel ma kellux xweda i, u sussekwentament konferma li l-proċess għad-waddej. U għedha 883 mil-manifest elettorali, fiex wasli? Tispeċifika li li ma għedha i? 883. Tal-orti. L-orti l-binja ġdida tal-orti ta' fiex wasli? ġiħat għaj rendu kon sħi ħafna, ħraġna sejħa publika, kienet wahda mill-lil deċizjoni t-l-ħad wara li għassumieti r-għol ta' Ministru tal-ġustizja, jem proċess għaddej biex fil mument opportu, fiex wasal il-proċess. l-investiment neċessarju għalliba. Kif investu fawde xħet investu kol f-Malta, ma saħtinċi xħet disiru kol f-Malta. Din il-weda, issa, lawċin il lom jisimawa snin sħa fejn San Sitra l-ura fil-2016 kienet ta' profata b'binja ġdida fil-raba mifruċa fuq sit sitt solari li ma' proġett imbat t par kollox